Diskussjoni li saret is-sibt filgħodu matul il-programm Andrew fuq Campus 103.7, il-President tal-Eżekuttiv Joseph Grech spjega li s-sistema tal-persentaġġi li tiddetermina l-imdistret se jiġi mċedi ilha fis-seħħ mill-elezzjoni ġenerali tal-2022 u spjega wkoll li fil-każ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista saret interpretazzjoni tal-istatut dan għaliex il-Xborġ ma jgħaddix mill-istess proċess bħal kandidati l-oħra. Saret interpretazzjoni tal-istatut u fil-fatt ekku għax l-istatut jagħti d-definizzjonijiet tiegħu ta' x'inhuma l-irwolijiet fejn il-kap tal-partit mhuwiex ikkunsidrat bħala kandidat bħal bqija tal-kandidati. Għalfejn? Għaliex anke l-proċedura ta' kif jintażlu u jiġu nominati l-kandidati, il-kap ma jgħaddix minn dak il-proċess. F'intervent telefoniku li jagħmel l-editur ta' Newsbook Matthew Xwiere huwa rrimarka li l-Prim Ministru Robert Abela kellu ċans jagħmel bidla strutturali fil-kabinet iżda dan minflok spiċċa aktar qisu PR exercise. Kien moment li seta' juri rrieda li jiftaħ paġna ġdida li tant kienet iwiet. Imma minflok ibbaża d-deċiżjoni tiegħu fuq meritokrazija rajna taqlib fil-karigi li kien iżjed jidher bħala eżerċizzju ta' PR milli bidla strutturali sinifikanti. Apparti minn hekk il-President tal-Eżekuttiv qal li jekk isiru xi bidliet brabta mal-membri parlamentari dawn ikollhom aktar kuraġġ joħorġu għall-politika. Realtà li wara x-xogħol kulħadd imur id-dar, trid taħsel il-ħwejjeġ, trid issajja, trid toħseb it-tfal. Li l-lum il-familja jagħmluhom flimkien, però xorta primarjament mara ħassib sfida ikbar. Jien immur iktar minn hekk, jien ngħid il-Parlament għandu jkun full time, għandu jkun hemm ix-xogħol filgħodu, tmur għall-Parlament filgħodu, ikun hemm jekk hemm bżonn child care center fil-Parlament, ikun hemm child care center fil-Parlament. Intant matul din id-diskussjoni Joseph Grech fakkar li f'din elezzjoni ġenerali il-Partit Nazzjonalista naqqas id-distak bin-nofs tan apparti li l-Partit Nazzjonalista żied il-voti f'kull distrett elettorali.